Kienu ftit wara tlieta meta l-imħallef Edwina Grima ddikjarat li ma laqgħetx it-talba tad-difiża biex jiġi xolt il-ġuri ta' Jurgen Fenek. Minnu fih id-difiża bdiet tressa x-xhieda tagħha. Bl-ewwel xut fuq il-pedana ikun l-akkużat innifsu, Jurgen Fenek. Mill-iżbarra mexa pass kajman lejn il-pedana u bleħen oħxon beda jixed kif skontu daħal bejn il-Basla u Oxrita. Tkellem fid-dettall dwar il-ħbiberija mill-qrib ta' Keith Schembri u b'ton ċar qal li huwa qatt marit li tinqatel il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Hemmhekk ċaħat kull involviment fil-qtil. Skont Fenek il-pjan beda jissawar lejn Novembru tal-2016 waqt ikla fejn Schembri kien irrabjat għax il-ġurnalista żvelat dettalji dwar il-marda tiegħu u fuq martu. Xed li Toma kien qal li Caruana Galizia ħaqqa kappelli jiġija. Waqt li Schembri u Toma baqgħu jitkellmu dwar il-vittma huwa mar jieħu sigarettu ma jafx x'qalu. Fenek xed li wara li sar jaf bil-pjan huwa ta' 50,000 euro lil Toma biex iwaqqaf kollox. Marraf b'dan minn Fenek Schembri qal li wieġbu sewwa għamilt. Fenek xejjen l-allegazzjoni ta' Toma li f'ristorant f'Portomaso kelmu biex joqtol lil Caruana Galizia u biex ikellem lil George De Giorgio. Xed li dakinhar huwa kien kruz ta' xahar fl-Amerika mal-familja u preżenta il-viża tal-passaport u ritratti biex skontu juri li ma kienx Malta. Saħaq li qatt ma kien sema bl-aħwa De Giorgio qabel issemmew fl-aħbarijiet. Fenek żied jgħid li ma kien jaf b'xejn dwar il-ħelsien mill-arrest tal-aħwa De Giorgio. Għalli kien Toma li informah li l-ħelsien mill-arrest kien se jiswa 60,000 euro. Għalli hemmhekk ċempel lil Schembri u ta' 75,000 euro f'basket biex jikkumpensaħ għal flus li kien ta' lil Toma. Għalli darba fl-2018 Toma marlu fl-uffiċċju birra wafħalqu u akkużah li jaf li Schembri kien qed jilagħbu u jipprova joqtlu. Semma littra li fija Toma kien implika lilu lil Schembri fl-omiċidju. Jgħid li minn hawn beda dak li ddeskriva bħala rikatt. Il-qorti semat ukoll dwar is-sitwazzjoni mwera li spiċċa fija l-akkużat. Jirrakkonta l-battalja mal-vizzju ta' droga. Fenek qal li daħal fija minħabba ċriki ta' nies li kienu madwaru. Allega wkoll li Toma kien ibiħlu id-droga. Semma kif it-tabib Adrian Vella kien irrakkomanda li jitilgħu għawdex biex jallarga u xiet li taħ il-kalmanti u suġġerilu jaħrab lejn it-Tunezija b'dajsa tas-sajt iżda u qal li rifjuta u baqa' Malta. Fenek żied li Schembri stess batu jgħaddi messaġġi lil Toma li l-pulizija kienu qrib li jaqbdu l-eżekuturi, xi ħaġa li deskriva bħala l-akbar żball ta' ħajtu. Qal li Toma beda jippanikja meta sar jaf li l-koħħu beda jitkellem. Jgħid li fuq ir-raids Melvin Toma kien iġib l-informazzjoni minn Edwin Brinkat u Johan Cremona li qal kien jiksibha minn Keith Schembri. Mistoqsi mid-difiża Jurgen Fenek xed li Toma kien qed jirikattaħ kontinwament tal-flus waqt li ammetta li l-kumpanija 17 Black hija tiegħu. Madankollu sostna li din ma kellax taqsam xejn mal-Electrogas u għaxet li fetaħ il-kumpanija 17 Black biex jagħmel negozju fl-Emirati.